Għal numru kbir ta' snin, ir-Rabat kien iċ-ċentru tal-ħajja f'Malta. Ja din ir-raġuni li huwa post mimli fdalijiet arkeoloġiċi, għaldaqstant huwa sensittiv għal dawn is-sejbiet, tant li f'kull proġett dejjem tfetx ħaġa ġdida li titfaxxol lura. Għal dan id-deputat supretendent għal wirt kulturali Nathaniel Kutajjar. Għal eluf ta' snin mill-preistorja sal-Miġja ta' Kavalieri hawnhekk kien iċ-ċentru tal-gżira, ġifieri kienet il-belt tal-gżira. Hawnhekk kien hawn il-ġid kollu kien jinġabar f'dan l-inħawi. Kellek popolazzjoni kbira, kellek allura strutturi kbar, swar, definiet ċimiteri kbar u llum insibu traċċi ta' daw il-monumenti meta jsiru sejbiet arkeoloġiċi. Iltqajna fit-Triqajn Ajjet fejn kienet isir xogħol ta' tqiegħed ta' servizzi ġodda u ġdid lill-art, xogħol li kellu jieqaf ħesrem. Dan hekk kif instabu diversi oqbra li żmien tagħhom ivarja bejn dak tal-Puniċi, Feniċi u Rumani. Sissa mal-medda kollha ta' triq sibna 13 il-qabar antik. 13 meta ngħidu oqbra huma dawn huma kmamar maqtwajn fil-blat li kont tidħol għalihom permezz ta' isu xaft. Mbagħad mal-ġemp kienu jaqgħu l-qabar u f'dil kamra kienu jsir id-difna. Din l-iktar sejba riċenti tinsab fl-inħawi magħrufa bħala Għajn Klib, żona li fiha diġà nstabu qabar puniku, amfori funerari u triq punika, waqt xogħol li kien għaddej fuq roundabout ftit metri l fuq. Iż-żona hija waħda hija kollha il-ġemp ta' dal-wiet illi jibqa' tiela sar-Rabat, ovvjament jibqa' tiela fil-fatt sar Romanville. U din it-triq u l-istess roundabout li semmejt int qed huwa il-ġemp tal-wiet, jiġifieri mhix ħaġa sorprendenti li kif sibna affarijiet fir-roundabout iktar l-isfel fit-triq sibna kontinwazzjoni ta' dis-sitwazzjoni ta' difniet antiki. Kutajjar spjega li meta jkun se jsir xi xogħol f'żona fejn jeżistu riski ikun hemm sorveljanza kontinwa minn arkeoloġi li jirrappurtaw dirett lis-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Fil-passat xejn minn dan ma kien isir. F'każ li ssir xi sejba tibda riċerka arkeoloġika u jibda xogħol ta' koordinament mal-periti u l-iżviluppaturi. Dan biex jinstab mezz ta' kif xorta jsir ix-xogħol iżda jkun eliminat il-periklu li jitkissru s-sejbiet. Brabta ma' sejbiet tal-oqbra fit-Triqajn Ajjet, Kutajjar qal li qed tkun studjata idea partikolari. It-triq tgħaddi minn fuq il-qobra mingħajr ma nkissruhom. Però fl-istessin nipprovaw nżommu l-aċċess billi jinħolqu il-manholes ġod triq stess biex hekk almenu l-qudiem wieħed jista' jinżel jieħu survey jeżamina s-sit għalkemm it-triq għaddejja minn fuq il-qobra.